Merħba għal rakkont ieħor minn l-istorja tal-Mia Story, programm tal-Aġenzija Nazzjonali tal-Litterizmu. Mela darba waħda kien hemm kelb li jrid jaqsam il-wied biċċa laħam f'ħalqu. U ħajaqsam il-wied jilmaħ ir-rifless tiegħu ġol ilma u ħaseb li dan kien kelb ieħor biċċa laħam ikbar minn tiegħu f'ħalqu. Il-kelb fetaħ ħalqu biex jerħi l-biċċa laħam li kellu u qabeż qal fuq il-biċċa laħam tal-kelb l-ieħor. Imma b'xorta ħażina il-kelb spiċċa b'xejn għax il-biċċa laħam li ra qatt ma eżistiet u l-biċċa laħam tiegħu spiċċat inġarret mal-kurrent tal-wied. It-tagħlima ta' din il-ħrafa hi li kull min irid iżjed milli għandu jispiċċa tellief. U din kienet waħda mill-ħrejjef ta' Eżopu, ħrafa qasira iżda miżewda għerf. Grazzi u tislijiet.